Mela, Sur Balzan, jiena ħansaqsik daqsxejn dwar il-kwistjoni tal-prezzijiet fil-petrol u d-diesel. Iddiskutejtu x'kien kien l-input tiegħek dwar dan is-suġġett? Ara, il-Ministru ta' Statistiċi fuq numri kbar li l-pajjiż qed isir iżjed sinjur. Għana naħsbu li aħjar ikollna statistika ta' kemm qed jaqilgħu is-setturi varji tan-nies. Għax hekk inkunu nafu jekk hux tassew li l-ġid li qed jinħoloq li huwa minnu u x'qed jitqassam tajjeb ma' kulħadd. Għax l-impressjoni tiegħi hija li n-nies tal-faxxa t'isfel mhumiex qed igawdu daqs il-faxex l-oħra. Allura affarijiet żgħar bħal oli fil-fuel li mbagħad imorru fuq l-oli tal-ħajja kollha jista' jkun li fuq il-maġġoranza ma jkollhomx impatt, imma fl-iżjed vulnerabbli jkollhom impatt ħafna ikbar. Il-Ministru qal li dawn l-għolit fil-prezzijiet irridu jinqabdu bil-mekkanizmu tal-kola, ma dan ifisser li mhux se jinqabdu bil-mekkanizmu ta' dis-sena u mhux se jiġri l-aġġustament jekk nagħmlu hekk fil-budget ta' dis-sena għaliex iż-żiediet għadhom kemm daħlu issa f'Lulju. Il-mekkanizmu li jaħdem fuq sena biex inti tkun tista' tirriflettih. Jekk nagħmlu hekk ifisser li il-mekkanizmu jekk inħalluh jaħdem normali, irrid jinqabad fil-budget ta' 2019. Imbagħad l-aġġustament irrid jiġi fis-sena 2020. Mela dak li qed jiġrillu ara meta ħasal il-but fil-but tal-ħaddiem. Taħt ċirkostanzi normali il-mekkaniżmu hekk jopera, però meta qed ngħidu li żewġ prodotti l-oli tal-fuel u l-oli tal-ħobs waħedhom kielu il-175 tal-kola plus il-1 euro li ta' il-gvern, allura bil-fors li f'xi ħaġa li mhix normali li hija eċċezzjonali tirrikjedi li jkun hemm intervent eċċezzjonali. Jien nixtieq nara xi ftit ta' tibdil bil-mekkaniżmu kif taħdem il-kola. Għax li baqgħet l-istess tista' tgħid għal ħafna u ħafna snin u naħseb li hemm bżonn li jkun hemm revisit tal-mod kif jinħadem. Definitely li jkun impatt reali, speċjalment għal dawk li l-tħul tagħhom ikun l-inqas fil-pajjiż. U allura jkun iktar reali għal-jum għax il-percentaġġ għal-jum ikun ikbar minn dak li għandu tħul iktar kbir u l-percentaġġ tiegħu jkun ħafna inqas.